Kif l-istaġun tas-sajf jinsab wara l-bieb u sħana diġà qed tagħmel tagħha, dawk li se jażlu l-Bajja ta' San Ġorġ f'Biżebbuġa għall-awma tagħhom se jkollhom spazju ikbar u aktar nadif b'faċilitajiet moderni fejn igawdu l-ħin liberu tagħhom. Dan kif b'investiment ta' 70,000 euro tlesta xogħol ta' riġenerazzjoni f'din il-Bajja fin-naħat isfel ta' Malta. Fl-aħħar ġimgħat din il-Bajja żdiedilha l-ispazju permezz ta' ramel li tella mill-baħar. Ġew installati wkoll showers u changing rooms filwaqt li tranġa l-ħadid u d-dawl li jdawwar il-Bajja. Saru wkoll rampi biex il-Bajja tkun aċċessibbli għal kulħadd. Il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li llum din il-Bajja tista' titgawda minn kulħadd. Dan huwa Bajja importanti oħra li hawnhekk sa ftit tal-ġranet ilu ma kienx hawn l-ebda ramel. Il-maġġoranza tax-xogħol li sar kien fil-fatt l-istudji biex l-Environmental Agency l-era tkun sodisfatta li il-method statement li se jintuża biex intellaw ir-ramel ikun wieħed li jgħin lill-ambjent. Fil-fatt ir-ramel kollu li qed tara warajna hawnhekk huwa ramel intella mill-Bajja stess. Il-Ministru ħabbar li wara x-xogħol f'din il-Bajja u f'dawk tal-L-Aħħar u tal-Balluta se tiġi riġenerata wkoll il-Bajja tal-Fajtata l-Għajn biex l-investiment totali f'dawn il-bajjiet ilaħħaq l-400,000 euro. Il-Ministru nota wkoll kif l-investiment fil-Bajja ta' Biżebbuġa huwa parti minn proġett sħiħ ta' riġenerazzjoni f'din il-lokalità. Masġar li ħabbarna fil-kampanja elettorali kbir ħafna bejn Biżebbuġa lejn in-naħa ta' ħalfar u apparti minn dak kollu se nkunu qed nagħmlu l-promenad. Issa ovvjament dal-promenad dal-proġett li għandna d-diżin tiegħu lest se niddiskutuh mal-Kunsill il-ġdid ukoll. Intant, waqt li l-Bajja riġenerata ta' Biżebbuġa bdiet titgawda mill-pubbliku, ma setax jonqos is-sodisfazzjon ta' dawk li jagħmlu użu minnha. Sabiħa ħafna, qabel kiena kawnu ħafna nies xulxejn, issa għandhom il-wisa fejn joqogħdu. Oġbitni ħafna. Ifimni qabel kienet tiżar issa ikbar. Jiġifieri u qiegħda sewwa u x-showers kellhom son kulħadd iħallija kif isiba. Issa ħafna ħjaru mill-li kienet, għabel kienet daqxej zaħira, kienet zaħira konna ġini l-qattar taqsa kun sibu fejn uqodu, u issa stupenda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.